Tul il-jum tal-ħadd, il-kumpless tal-Pulizija f'Takandja kien miżewd bl-attività għal Pol Fest, fejn diversi skwadri fih dan il-korp inaqdu flimkien biex jorganizzaw jum ta' attivitajiet għal familja kollha biex inġabru flus bris il-vittmi tal-vjolenza domestika. One News żar din l-attività fejn seta' jsegwi diversi attivitajiet li kienu qed isiru u li niżlu qasel b'mod partikolari ma' tfal bħal ziplining, teħid tal-marki ta' swaba mill-uffiċjali tal-forensika, ħbiberijiet ġodda ma' żwiemel u l-klib tal-Pulizija u anki xi rigba jew dawra fil-vetturi tar-Rapid Intervention Unit li jkunu tal-ewwel fuq il-post f'xi aċċident jew każ ta' emerġenza. Abigail Xiberras li hija uffiċjal tal-Pulizija fil-komunità swiegatilna aktar dwar dak li kien għaddej matul il-jum. Hawn divertiment tal-familji kollha, speċjalment tat-tfal, għandna zipline, għandna il-pulizija tal-biżwiemel, biżwiemel, għandna tal-forensika, jiġu hawnhekk it-tfal jieħdulhom il-fingerprints, għaw aħna l-pulizija tal-komunità, u għaw divertiment insomma għal kulħadd. Dawk li attendew setgħu anki jixtru kodba li nataw lill-Pulizija mill-pubbliku bħala donazzjoni fl-aħħar ġimgħat biex eventwalment jinbijaw fl-attività tal-Pol Fest u l-flus miġbura imorru bris il-ħidma tal-Victim Support. Il-kamp tal-Victim Support, l-Ispettur Silvana Gafa, għaltilna kemm hija xi ħaġa sabiħa li jsiru attivitajiet bħal dawn meta l-pubbliku jaħseb f'dawn il-vittmi li jkunu għaddejjin minn żminijiet xejn faċli. Aħna bħala servizz tagħna niltaqgħu mal-vittmi kuljum. U f'żminijiet bħal dawn huwa Diċembru ġej il-miliet, nieħdu pjaċir li nagħtu aktar support u naħsbu anke f'dawk li forsi għaddew minn episodju f'ħajjithom illi jaraw il-pulizija anke b'mod differenti u nagħmlu lhom ħajjithom daqsxejn aktar fair, speċjalment dan iż-żmien.